Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, dajsa, vapur, sottomarin. X'għandhom komuni dawn il-mezzi ta' trasport? Ekku, dawn il-mezzi ta' trasport huma kollha mezzi ta' trasport tal-baħar. Tiftakru kemm jeżistu tipi differenti ta' kif il-mezzi ta' trasport jistgħu jivvjaġġaw? 3! Emmu, in-numru 3. Ejjew insemmuhom flimkien. Fl-ajru, fuq l-art jew fuq il-baħar. Id-dajsa u l-vapur ibbaħru fuq wiċċ il-baħar, filwaqt li s-sottomarin ikun fil-baħar u bekk ma narawx. Illum, Żiżi u sħabha għandhom logħba oħra għalikom. Se nurikom żewġ stampi u tridu tgħiduli x'hemm differenti bejn l-istampa tal-lemin u tax-xelluk. Ħanaraw x'hemm fl-ewwel stampa. Ara, din l-istampa hija taħt il-baħar. Hawn il-blat fil-qiegħ tal-baħar. Dan ngħidulu sottomarin, iġorri n-nies taħt l-ilma. Is-sottomarin li għandna f'din l-istampa għandu kulur isfar. F'din l-istampa qed naraw li minnu ħireġ bugħaddas ukoll. U f'din l-istampa jidhru żewġ ħutiet. Waħda, 2 u qarnita wkoll. Issejja naraw it-tieni stampa. It-tieni stampa kważi bħala, però fiha xi ħaġa differenti. Araw tindunaw x'inhi. Ħanara, tajtu x'hemm differenti bejn l-ewwel u t-tieni stampa? Proset, ekku, fl-istampa tax-xelluk, is-sottomarin għandu kulur isfar, filwaqt li fl-istampa tal-lemin, is-sottomarin għandu kulur roża. Tiftakru x'jismu l-pajjiż li noqogħdu fih aħna? Malta! Il-Gżejjer Maltin huma mdawrin kollha bil-baħar. Dan ifisser li aħna tassew ix-xurtjati li fis-sajf nistgħu ngawdu l-baħar kemm irridu. Fis-sajf l-ibra Maltin ikunu kollha dajes ibaħru minn bajja għall-oħra. Xi wħud ukoll jieħdu gost jirkbu xi kanura u jaħdfu madwar il-kosta. Il-kanura jkollha moqdief u jekk il-baħar ikun kalm, din tgħinek tmur fid-direzzjoni li tixtieq. U jekk tkun trid tmur Għawdex, mela allura tirkeb il-vapur li waslek sal-port tal-imġar. U jekk minn Għawdex tkun trid tiġi Malta. Mela allura trid tirkeb il-vapur li waslek sal-port taċ-Ċirkewwa. Jeżistu wkoll bastimenti tal-merkanzija. Dawn xogħolhom hu li jwasslu kull tip ta' prodott ġewwa pajjiżna biex wara jkunu jistgħu jinbiegħu fil-ħwienet. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.